Għax aħna rridu nkunu għaddejja tal-mulej, mhux għaddejja tal-anfusna. Aħna għaddejja tal-mulej, mhux għaddejja tat-tradizzjonijiet tagħna. Aħna għaddejja tal-mulej u mhux għaddejja ta' nies oħrajn li jridu jindew bil-Knisja għal skopijiet oħrajn ulterjuri tagħhom. Aħna għaddejja ta' Kristu u din libertà ħadd m'għandu jieħu din eżistijej bħala nsara għax aħna lilu warafnieh, lilu ħabbejnieh u lilu rridu naqduh. U di jgħidha lilek innifsek mhux biżejjed li taraf li Kristu tħobbu, ma tittaqdih. Għaliex il-mulej għandu bżonnok, il-mulej jridek. Ġesu jrid lilek, bik irid jitkellem, inti tkun fommu llum, inti tkun il-ħarsa tiegħu llum, inti tkun idejh illum, inti tkun riġlejh illum, inti tkun qalbu llum, inti tkun ġismu llum. Il-mulej jridek sabiex inti tkun verament il-qaddej tiegħu. Il-mulej għandu bżonn eżisti biex iwassal kelmtu biex iħobb permezz tagħna. Il-mulej dan jagħmlu bżewġ sagramenti kbar ta' qadi fil-Knisja, s-saċerdozju u żwieġ. Tnejn huma sagramenti fejn il-persuni mhux suppost ifittxu lilhom infushom, imma jfittxu li jingħataw lill-Knisja permezz tal-ordni sagri u permezz ta' żwieġ ħalli hemmhekk jaqdu din missjoni tagħhom li hija missjoni li twassal il-Kristu permezz ta' żwieġ u twassal il-Kristu permezz ta' saċerdozju. Dan kollu allura eżisti li naraf li nħobbu li naqdi l-Ġesu irid isir fil-kuntest tal-Knisja, mhux mingħajr il-Knisja. Għal xi drabi eżistijej faċilment nippruvaw narfu l-Ġesu barra l-Knisja, nħobbu l-Ġesu barra l-Knisja u naqdu l-Kristu barra l-Knisja. U dik huwa ngant tax-xitan fi żminijietna. Il-Kristu ma tistax tarfu mingħajr il-Knisja. Il-Ġesu ma tistax tħobbu mingħajr il-Knisja. Il-Ġesu ma tistax taqdih mingħajr il-Knisja. Ejjew ma nkunux ingannati, ejjew ma nġibux firdiet fil-Knisja għax inkunu din naqsmu il-ġisem ta' Kristu. Imma jew verament aħna nħobbu l-Knisja, nkunu maqudin mal-isqof tagħna, għaliex dik hija sinjal konkret li maqud mal-Knisja, meta maqud mar-raj spiritwali l-isqof tagħna. U f'dan kollu jeżisti bla dubju ta' xejn għal-qbija għandna l-preżenza tal-Om tagħna tas-sema. Il-preżenza ta' Marija. Marija li titkuni li twassalna biex narfu l-Ġesu permezz tat-talba ta' Rużarju. Marija li tkun li twassalna li nħobbu l-Ġesu ukoll permezz tat-talba ta' Rużarju. U Marija tkun li twassalna biex naqdu l-Kristu ukoll permezz tat-talba ta' Rużarju. Inħeġġitkom il-qalb, jew nżommu dil-lom qrib tagħna, jew ma nħallux il-Madonna fil-bankina. X'jiġifieri tħalli il-Madonna fuq il-bankina? Espressjoni sabiħa, għaliex il-bankina hija dik li hija barra minn darek. Ħadd m'għandu bankina f'daru. Ħafna drabi Marija jista' jkun qegħdin nħalluha wara l-bib tad-dar tagħna. Wara l-bib tad-dar tagħna nisranija. Ejjew ndaħluha ġewwa. Posta warija li tkun minn ta' ġewwa kif kienet mad-dixxiplu l-maħbub San Ġwan fuq il-Kalvarju. Minn dak il-ħin id-dixxiplu ħada għandu. Ejjew l-kol kemm aħna nilqgħuha għandna, noħduha għandna, ħalli tkun tista'